Aktar minn 70,000 ruħ ħonqu t-toroq tal-Belt Valletta sabiex isellmu lis-sena 2018 u jiċċelebraw il-bidu ta' din is-sena. Serata mimlija briju bis-sem ta' fost l-aqwa artisti lokali, fosthom il-kantanta Ira Losko, illi tat kunċerta aktar minn sija fi Pjazza San George u interpretat għatta siltiet bil-Malti u oħrajn mill-album tagħha No Sinner No Saint, illi għadha kemm nedit ftit tax-xhur ilu, fosthom Bad Habits kif ukoll Hey Now. Dan flimkien ma' silti oħra li nedittu l-karriera tagħha fosthom Me Love You Long Time kif ukoll il-famuża What I'd Give. Il-qofol tas-serata ntlaħaq ma' tokki ta' nofs il-lejl fejn l-eluf preżenti flimkien ma' dawk l-aktar qrib tagħhom iċċelebraw b'dan il-mument tant speċjali. Mument li jsarraf tan-nieqa jew bewsa minn dawk l-aktar qrib tagħhom fl-isfond tal-ispettaklu ta' naru fl-istess waqt. Ifakru tmiem tas-sena li għadha kemm imtemmet u bidu ta' kapitlu ġdid f'ħajjet kull wieħed u waħda minnha. Il-bidu tas-sena l-ġdida fil-Belt Valletta komplet bi spettaklu ta' mużika bis-sem ta' DJs lokali fosthom Pier Cordina kif ukoll Michael, illi daqgħu diversi siltiet popolari. Iċ-ċelebrazzjonijiet ta' Lejliet L-Ewwel tas-sena fil-Belt Kapitali kienu l-aħħar mis-sensiela ta' attivitajiet organizzati mill-programm tal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura għas-sena 2018. Intant fawdex ma naqasx il-briju bis-sem tal-artist internazzjonali Jonas Blue flimkien mal-banda Uċija The Travelers, Gianni and Friends u artisti oħra, illi animaw is-serata u flimkien ma dawn preżenti laqgħu is-sena l-ġdida. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.